Il-lejla tintlab il-finali taċ-Champions League u l-logħba bejn iż-żewġ timijiet Spanjoli tal-Belt Kapitali Madrid qed tiġbed l-attenzjoni ta' bosta. Iżda l-Sejver Gatt li kien plejer ta' Hibernians din il-logħba għandha sinifikat ftit ikbar. Gatt li llum jgħod 72 sena lab kontra żewġ timijiet. Tifkiriet, pereżempju, labt ma' plejers ma' plejers ta' klassi mondjali hu. Għatu pjaċir tagħmel dak il-ground mimli bin-nies dak iż-żmien hu. Xi 20,000 dik il-logħba kien hemm. U ħadna biex nilabu, jiġifieri trenjajna b'saħħitna ħafna u kellna ħafna training jiebes biex nġibu riżultat tajjeb għal Malta wkoll. Jgħidilna li r-ritratti huma l-aktar rekordju li għandu għall-qalbu minn din l-esperjenza għax bihom jista' jibqa' jiftakar minn xi xadda meta kien għadu jilgħab ma' Hibernians. Għandi pereżempju memorji tagħhom pereżempju tal-Atletico għandi 10. Kienu tawilna fil-1962. Qed tifhem. U Real Madrid kelli arloġġ kawna tawna u Real Madrid u dawk li sta pereżempju li tista' tgħid li għandek rekordju tagħhom u r-ritratti hu. Il-finali tal-lejla bejn dawn iż-żewġ timijiet se tkun qed tqanqallu emozzjoni kbira. Aħna labna mal-ġiex timijiet mal-Atletico Madrid fis-62 u mar-Real Madrid fis-70. Aħna labna ġew ġiex timijiet li aħna esperjenza l-lob tagħhom konna f'dak iż-żminijiet magħhom it-tnejn hu. Iżda fuq kollox, kif jaħseb li se jmur ir-riżultat tal-finali tal-lejla? Nej tajbin. Ġifieri ma tistax, jiena bħala ma tistax ngħid riżultat minn se jerbaħ u minn se jitlab, naħseb li ħadd tkun logħba sabiħ imma. U inti, iżomma xi ħadd minnhom? Le. Jiena ma' Chelsea. Daqshekk meċċeju.